Il-kumpanija Omnitude li taħdem fis-settur tal-blockchain stqarret li jippruvaw ifittxu modi differenti ta' kif jistgħu jibqgħu jaħdmu hawn Malta, iżda ma sabux opportunitajiet ta' investiment fil-qasam tal-blockchain f'pajjiżna u nsistew li bħal donnu m'hawnx aptit ta' investiment fil-pajjiż. Sostna dan il-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija, Chris Painter, permezz ta' stqarrija li ġiet irrappurtata wkoll fuq is-sit The Shift News. F'Mejju tal-2018 il-kumpanija Omnitude issieħbet mal-Gvern sabiex issaħħaħ is-servizzi ta' trasport pubbliku f'pajjiżna. Kien il-Ministru Ian Borch responsabbli mit-trasport li kien ħabbar dan. Iżda skont il-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija huma nataw informazzjoni ħażina mill-awtoritajiet Maltin dwar fondi allokati għas-settur tal-blockchain. Dak iż-żmien, il-Ministru Ian Borch wiegħed li s-settur tal-blockchain f'pajjiżna se jbiddel wiċċ diversi setturi ekonomiċi f'pajjiżna. Minkejja din il-weda, qed naraw kumpanija oħra li nfetħet f'pajjiżna fil-qasam tal-blockchain li spiċċat kellha tagħlaq. Dan hu settur li min-naħa tagħha l-Unjoni Ewropea talbet il-pajjiżi membri sabiex jimplementaw regoli u liġijiet komuni fil-qasam tal-blockchain sabiex dejjem ikunu evitati ir-riskju ta' frodi u ħasil ta' flus.